Il-ħlas tal-liċenzji u l-kontribuzzjonijiet ta' din is-sena kollha li bosta negozji f'pajjiżna għandhom mal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu l-MTA ġew ikkanċellati. Din il-miżura mistennija tħalli 4 miljun euro fil-bwiet tan-negozji. F'konferenza tal-aħbarijiet bit-tema insaħħu lil ħaddiema, il-Ministru għat-Turiżmu u l-Protezzjoni tal-Konsumatur Clayton Bartolo spjega li b'din il-miżura mistennija jgawdu madwar 10,000 operatur u negozju. Fost dawn hemm il-lukandi, guest houses, ristoranti, bars, aġenziji tal-ivvjaġġar, kiosks, snack bars, dawk li għandhom kumpaniji tal-minibuses, xarabanks u skejjel tal-lingwi. Dan kollu jifforma parti mill-pjan ta' rkupru għas-settur turistiku li ħabbar il-Gvern Malti għal pajjiżna. Il-Ministru Clayton Bartolo għalli dak li kien għadu kemm ħabbar jikkumplimenta l-inizjattivi l-oħrajn li ttieħdu favur dan il-qasam tant kruċjali għal pajjiżna. Hawnhekk irridu nassiguraw ruħna li aħna nkunu qegħdin ngħinu sabiex bekk nassiguraw li dawn in-negozji jkunu preparati biex minn Ġunju li ġej jerġgħu jibdew jilqgħu lit-turisti ġewwa pajjiżna. Il-Ministru Bartolo ħabbar ukoll li l-ġimgħa d-dieħla mistenni jħabbar skema oħra li minnha se jgawdu l-iskejjel tal-lingwi f'pajjiżna li wkoll ġew milquta mill-isfidi tal-pandemija. Saħaq ukoll li kollox jindika li n-numri huma inkoraġġanti ħafna għal dan is-sajf fejn jitlu t-turisti li mistennija iżuru lil Malta. Mistoqsi mill-ġurnalisti, il-Ministru qal li dwar il-passaport tal-vaċċin, il-Gvern se jiżgura li pajjiżna ikun wieħed mill-ewwel pajjiżi li jimplementa s-sistema biex bekk saħħet il-poplu Malti Wawċi tibqa' tiġi mħarsa. Fl-indirizz tiegħu iċ-Chairman tal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu Gavin Gulija qal li fix-xhur li għaddew l-operaturi għamlu ħafna sagrifiċċji u għalhekk wasal iż-żmien biex jiġu mejjuna u jerġgħu iqumu fuq saqajhom. Aħna rridu li naraw illi l-operaturi u l-impjegati tagħhom ikunu sostnuti u jkunu mejjuna propju f'dan iż-żmien ta' tranzizzjoni bejn il-COVID-19 u sitwazzjoni ta' kważi normalità.